Ġisimha jżar, saqajja jżar ukoll u anke ġwien ħajja. Għandha pil kemm xejn itwal, kapaċi tirreżisti sħana u tipproduċi l-għasel minkejja li l-fjuri f'Malta mhumiex f'abbundanza. Din hija n-naħla Maltija, differenti minn kull xorta ta' naħla oħra f'pajjiżi differenti u issa ġiet uffiċjalment iddikjarata bħala insett nazzjonali ta' Malta. Matthew Green McConnell, manager fl-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA, għan li wara diversi snin ta' impatti li jaffettwaw l-naħla, l-ERA ddeċidiet li tqanqal aktar kuxjenza u interess dwar l-importanza tan-naħla u b'din id-dikjarazzjoni ġdida se tkun tista' tgawdi minn aktar protezzjoni legali. Sfortunatament, mill-bidu tad-disajnijiet minħabba raġuni ta' mart li ħakem il-pajjiżna intilfu numru sostanzjali ta' naħal li kellna fil-pajjiż. B'riżultat illi minn dak iż-żmien law ħabba skopijiet ta' apikultura ġew imdaħlin diversi speċi ta' naħal minn barra mill-pajjiż biex jagħmlu tajjeb għan-nuqqas ta' naħal li kellna fil-pajjiż tagħna. Dan il-mod il-ġenetika tan-naħla Maltija bdiet tiddajjef għaliex in-naħla Maltija bdiet titħallat man-naħla li hija barranija u l-karatteristiċi li jisawru l-ispeċi Maltija li endemika ġifieri tinstab fil-pajjiż tagħna biss bdew bil-mod jiddajfu. Il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli qalet li din id-dikjarazzjoni hija mument ta' sodisfazzjon għal Malta għaliex in-naħla Maltija hija simbolu tal-wirt naturali tal-pajjiż u għandha rwol ewlieni fis-sostenn tal-ambjent ta' madwarna kif ukoll tal-agrikoltura tagħna. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refolos qal li dan huwa tragward ieħor li jikkumplementa l-ħidma tal-Gvern fil-preservazzjoni ta' riżorsi ġenetiċi lokali u l-valorizzazzjoni tal-prodotti agrikoli. Flimkien mal-Ministeri, l-ERA qiegħda tieħu ħsieb li jkun hemm monitoraġġ tad-dakkara u qed titħejja strateġija sabiex tindirizza l-problema tan-naħla Maltija.